Dar Bjorn, dar fil-qalba ta' Ħal-Qormi, dar li bħalissa qed tilqa' fiha 13 pazjent. Proġett li kien il-ħolma ta' Bjorn Formosa u li issa sar realtà. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-mara tiegħu Niki Vella de Fremo illum żaru din id-dar. Hemmhekk intlaqgħu minn Bjorn Formosa u l-mara tiegħu Marija. Din iż-żjara minn Adrian Delija u l-mara tiegħu kienet ukoll żjara inkoraġġanti għal Bjorn illi fl-aħħar jiem tkellem dwar iż-żmien diffiċli li għaddej minnu minħabba l-kondizzjoni tal-ALS. Is-sitwazzjoni bħalissa mhix faċli assolutament xejn, però fimni mbagħad tmur torqod terġa' tqum il-ġwarta ta' wara u tqum lura terġa' bl-enerġija, bil-grinta u bl-inċentiv li tkompli timxi l-qudiem u tkompli bil-ħidma tiegħek. Fadal ħafna xogħol xisir u ma nistgħux niddemoralizzaw ruħna però rridu nkomplu naraw il-qudiem u naraw x'nistgħu nagħmlu. Preżenti wkoll waqt iż-żjara ta' Adrian Delija u l-mara tiegħu Niki kien hemm il-pazjenti li qegħdin jgħixu f'din id-dar kif ukoll il-ħaddiema. L-etajiet tal-pazjenti f'din id-dar tal-ALS ivarjaw bejn 30 u 70 sena. Ma' Net News Bjorn żvela li diġà hemm il-ħsieb li tiftaħ dar oħra. Ovvjament hija xi ħaġa tajnuna kbira għal pazjenti li huma morquta mill-kondizzjoni tal-ALS però mhux biss. Però issa fim id-dar hija intliet u għandna domanda ferm ikbar ġifieri. Naraw il-qudiem għal soluzzjonijiet oħra. Id-dar toffri l-aqwa servizz għal dawn in-nies. Saħansitra il-kmamar fihom aċċessorji bħal dawl u radju u affarijiet oħra illi huma kontrollati bl-għajnejn biex bekk il-pazjent li jkun f'paraliżi totali ikun indipendenti xorta. Niki Vella de Fremo, il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, hija l-avukat tal-Fondazzjoni ALS Malta. Bjorn kellu minn l-ewwel ġurnata l-idejat tiegħu, il-ħolma tiegħu imprintjata f'moħħu. U niftakar meta konna din nitkellmu dejjem joħroġ b'xi dettall li ma dettalji qed narhom illum hawnhekk. Baqa' sakemm il-ħolma tiegħu saret realtà u jiena ċerta illi dan għadu l-bidu. Fit-tmiem iż-żjara tkellimna wkoll mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija dwar din l-esperjenza. Jiena naħseb dan huwa ċertifikat ta' dawk li jiena nsejħilhom l-eroj Maltin. Hawnhekk isna qegħdin ġo lukanda 5 star illi anke l-ambjent stess jagħti ftit serħan mid-batija illi dawn in-nies ikunu għaddejjin minnhom ta' kuljum. Apparti din id-dar, il-Fondazzjoni ALS qed tgħin ukoll ma' l-1000 pazjent ieħor b'mart newroloġiku.